Fil-jum tal-ġimgħa l-kbira l-għajnejn kollha jkunu fuq il-bliet u l-irħula li f'pajjiżna jtellaw il-purċissjonijiet b'dedikazzjoni li ma bħala u kostumi u vari mill-isbaħ. Żorna iż-Żejtun li għandu storja twila li toħodna lura sa nofs is-seklu 19. Fil-fatt il-purċissjoni Żejtunija hija l-itwal waħda f'pajjiżna u din is-sena biss għandha aktar minn 600 persuna jieħdu sehem fiha. Fosthom hemm James Karabott liebes ta' soldat u li ilu snin twal idoq it-tnabar quddiem l-istatwa tar-Redentur u esprima s-sodisfazzjon tiegħu li wara snin wieqfin minħabba l-pandemija u t-temp issa jista' jerġa' jiċċelebra l-ġimgħa l-kbira kif mistħoq. Emozzjonijiet kbar wara dik il-waqfa li kellna dawn l-aħħar 3 snin. Hekk konna qegħdin ngħidu jiena u l-grupp tagħna għandna 30 sena ndoqqu quddiem ir-Redentur bħala bugles u drums. Dejjem ikun hemm dik l-eċitament, hawnhekk iż-Żejtun għandna kult kbir tal-ġimgħa kbira, l-purċissjoni ħduha bis-serjetà u konna kollha looking forward lillum u toħroġ il-purċissjoni wara dawk il-snin weqfin. Tkellimna wkoll ma' Kurt Boħaġar li sibnieh mat-tiju tiegħu jipprepara l-kostum ta' soldat ludi għal din il-purċissjoni. Naħseb issa ilni 8 snin kollox, taqta' ovvjament il-Covid u hekk. Personaġġi differenti, ġieli airfight ukoll, ġo lokalitajiet oħra. Wara l-funzjoni tal-oddorazzjoni tas-salib sibna lil Dungino Gawci, is-segretarju tal-Kumitat tal-Ġimgħa l-Kbira, li spjegalna s-sinifikat tal-purċissjoni ta' dan il-jum. Fil-miliet noħorġu b'Ġesu Bambin, fil-Ġimgħa l-Kbira noħorġu bi Kristu Msallab, ġifieri mbagħad naturalment l-attenzjoni mfirxet fuq ħafna personaġġi oħra. Imma il-figura importanti hija Kristu fuq is-salib. Tantu hekk li għadna kemm spiċċajna ċelebrazzjoni li fiha ċ-ċentru kien Kristu Msallab u adorajnieh u bisnieh. Issa se noħorġu nagħmlu dimostrazzjoni, ġifieri se nuru lill-poplu x'inhi l-fidi tagħna, f'min l-fidi tagħna. Dungino tem jgħidilna li din is-sena kien hemm qatt stennija kbira għal purċissjoni u spjegalna li l-Kumitat tal-Ġimgħa l-Kbira taż-Żejtun ilu l fuq minn sena jipprepara għal dan il-jum.